din il-ġema tal-front Maltin Inqumu. L-iltaqet minn jedda u fis-slim illum 26 Ottubru 2002 fil-misra ħewreni tar-raħar kbir taż-Żejtun saret taf bl-aħħar aħbarijiet sewda dwar it-tħejjiet kbar li qegħdin isiru mill-forzi armati tal-Istati Uniti tal-Amerika biex jattakkaw bl-akbar qawwa lill-poplu tal-Iraq. Bl-akbar ħeġġa din il-ġema tappella lill-Eċċellenza tiegħu il-President George W. Bush sabiex iwaqqaf dan l-attakk tal-biża'. Din hija xejra ħażina li fil-qrib nawwar is-saħħa enormi u l-kobor morali ta' pajjiżek li sal-lum id-dinja għadha ma rax bħalu. Fit-tul iġġib ħerba u qerda għal Malta, għall-Ewropa u għall-pajjiżi tal-Amerika. F'Helsinki madwar 30 sena ilu Malta ipproklamat li ma jistax ikun hemm sigurtà fl-Ewropa mingħajr sigurtà fil-Mediterran. U n-nazzjonijiet hemmhekk miġbura ma tilfux rashom u ħadu dan il-parir ta' Malta. Illum jidher aktar ċar li ma jistax ikun hemm ħarsien mit-teddid għall-Istati Uniti tal-Amerika minn mar ma tieqaf il-gwerra bejn l-Arab u l-Lut u f'reġjuni oħra fejn differenza ta' reliġjon jew ta' razza qegħdin iqajmu l-inkwiet. Sa fejn wieħed jista' jara dawk li wettqu il-jum ta' tkexkix ta' 11 ta' Settembru fl-Amerika kienu reliġjużi akkaniti li jażru l-martirju biex jilħu il-glorja ta' dejjem. Din il-gwerra fl-Iraq, il-martri se jizdiedu bl-eluf. It-toroq iebsa tas-slim li għalih il-poplu tiegħek u tagħna qegħdin jistinkaw joffrulna l-uniku mod kif noħorġu minn din il-kriżi inwera. Jalla din il-paċi isseħ f'omorna. Don Mintoff u Karmenu Mifsud Bonnici, il-fundaturi Front Maltin Inqumu. Issa min jaqbel ma din ir-riżoluzzjoni? Min jaqbel ma din ir-riżoluzzjoni bil-kwiet jolli jdeh. Issa naraw minn ma jaqbilx ukoll, għandkom id-dritt. Araw bħal ma qed nara l-ħadd, għandkom id-dritt u mhux jisabaħkom il-ħadd. Aħna nirringrazzjawkom u nitolbu l-tnejn minn sħabna biex jitilgħu hawnhekk u jieħdu l-paċenzja u jwasslu dina r-riżoluzzjoni lill-ambaxxata Amerikana il-lejla stess. Bil-kwiet nirringrazzjakom u wettkom malli kollha saħħa u ħin nerġgħu nintaqgħu fi pjazzi oħrajn b'ġemgħat ikbar minn tal-lum.